Ringrazzjament qawwi il ħaddimakolla kollha fis-settur tas-saħħa mill-Kamp tal-Partit Nazzjonista Bernard Grek għall-isforzi li kontinwament qed l-infermiera u l-qwiebel fl-eqel tal-pandemija. Dikjarazzjoni li saret waqt laqa' li u kellu mal-imju ammen fid-dar ċentrali tal-Partit Nazjonista Bernard Gregg t-kellem dwar il-bżon li jsir investiment kontinwu fis settur tas saħħa u għal il partit Nazjonista dejjem żamm f'qalbu kull professjoni u tenna li ma nistgħux ninsew l-infermiera u l-wiebel li l-professjoni tagħhom hija wara kollox vokazzjoni. Il-President Tenem Jomen Paul Pax tkellem fost l-oħrajn dwar in-nuqqas ta' umani fis settur tas saħħa u għal sforzi li il-Union fl-aħħar snin biex din il-problema tkun meluba Dwar dan sarf ftit li xejn. Tkellem dwar is-sitwazzjoni korrenti fejn qal li mhux biss in-numru ta' f'Lajtiju li huma importanti, iżda l-kull sodda ikolla infermiera speċjalizzati ħalli maniġjaw il-ventilators, infatti, fl-aħħar l-MUMN talbet laqa matmexija tal-Isptar Mater dwar din il-kwistjoni serja l-emmi semmet il-wedit li kienu saru ta' investiment fis settur investiment li baqa fuq li xkaffa inkluż dak li suppossar fl-isptar Monte Carmeli. fit il illaqat mexija tal mumn il-Bernard Grek għal irwol il-ġdijt tijaw fil-waqt li il-kap tal-partijt nazjonista mil-ġdijt tenna l poċ tijaw lejn il ħaddimakolla ta' tas saħħa f'dan il-moment tant u tant delikat.